Fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali tal-Edukazzjoni, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima għamel żjara fl-Iskola Primarja Giuseppe Paċ fil-Ħamrun sabiex isegwi mill-qrib l-andament tal-proġett Edu.AI. L-għanewlieni tal-proġett li ħadu sehem fih 36 student u 15 il-edukatur għalli joħloq għarfien dwar l-intelligenza artifiċjali permezz ta' proġetti edukattivi fost it-tfal ta' bejn it-8 u l-10 snin. Il-proġett qiegħed juri bil-provi li l-intelligenza artifiċjali fl-edukazzjoni tista' titħaddem u minna jistgħu jgawdu l-edukaturi, it-tfal u l-ġenituri tagħhom. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu l-Professur Charles Mifsud għalli permezz tal-programm Gost il-Qari l-edukaturi u t-tfal qed jużaw pupazzi mamra bl-intelligenza artifiċjali biex jagħtu l-ħajja lill-istejjer li jkunu qraw flimkien mal-għalliema fil-klassi. Aħna ħarriġna numru kbir ta' għalliema anki biex ikollhom il-ħiliet kemm fil-litterizmu u kemm fl-AI u permezz tal-programmi tagħna illi jiffokaw fuq il-qari u l-kitba. Imma huma popolari fis-sens li hemm interess dawn għalihom minn ħafna ġenituri li jiġu għal das sessjonijiet biex imbagħad dax-xogħol dil-ħidma titkompla fil-klassi. Il-Ministru Clifton Grima rrefera għal programm Edu.AI bħala eżempju tajjeb ta' kif l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija inbidlu f'opportunità. Permezz ta' teknoloġija nkomplu nħajru aktar studenti lejn dak li huwa qari u anke naraw li l-istudenti jkollhom l-aqwa esperjenza edukattiva li permezz tagħha jkun qegħdin jitgħallmu imma anke jkun qegħdin jieħdu gost jitgħallmu. Allura jekk inkun qegħdin nassiguraw propju li jkollok il-perkors edukattiv li jkun qed jintlaħaq b'mod sħiħ u allura jkollok il-potenzjal ta' kull tifel u tifla li jingħataw l-għodda kollha neċessarji sabiex jilħqu il-potenzjal sħiħ tagħhom.